Għanna rajni il-dokument bħala multi-employers rajni sew il-dokument. Huwa dokumenti li fit-totalità tiegħu huwa pożittiv, hemm ħafna suġġerimenti. Adottaw suġġerimenti li għamlet l-MBA fil-proposti tagħha għal-budget. Issa aħna però enfasizzajna ħafna l-importanza tal-governanza tajba. L-ekonomija sejra tajjeb, iva, imma il-governanza daqshekk importanti li aħna nieħdu ħsieba wkoll. Naħseb hija ħaġa pożittiva ħafna li sar dak id-dokument. Aħna b'mod ġenerali bħala Malta Chamber of Commerce, Enterprise and Industry inħossu l-importanti ħafna nkunu konxi kemm importanti ir-riżors uman fil-pajjiż tagħna u il-fatt li l-ekonomija qed tikber u aktar importanti li nżommu r-riżorsi tagħna bl-iktar mod għaqli. Ġifieri jekk għandna impjiegi żejda fis-settur pubbliku pereżempju dawn qed inaqsu mill-kapaċità tas-settur privat li jkun produttiv. Kena diskussjoni, smajna il-proposti u l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonista bħala UHM Voice of the Workers ukoll esprimejna ruħna fuq il-kwistjoni kif qed tiżviluppa l-ekonomija tagħna u rejna l-inkwit serju tagħna meta ngħidu li ekonomija sejra tajjeb, però ovvjament dan irridu nifhmu li qed jiġri minn setturi partikolari bħal l-iGaming, bħal il-financial services u l-bieħ ta' passaporti, però mbagħad għandek setturi oħra li mhumiex sejrin daqshekk tajjeb, u allura importanti li meta nimbuttaw is-setturi ekonomiċi kollha. Tajjeb, nemmen fid-dialogu soċjali anke bħala ġurkażjoni dejjem attendejna, nemmen li f'dan il-pajjiż għandna bżonn niddiskutu l-NGOs, gvern, oppożizzjoni biex dejjem nippruvaw noħolqu soċjetà aħjar milli sibni aħna. Jien dejjem ngħid l-istess affarijiet ma nħossniex komdu li jien nimxi l-qudiem u ħadd ieħor jaqalura. Il-faxex vulnerabbli li jaw iridu jiġu indirizzati u jridu jiġu mejjunin. Id-dokument juri biċ-ċar li hemm fokus fuq is-setturi kollha li jobtu l-pajjiż, ekonomikament u soċjalment. Nemmen li huwa dokument li naħseb jiena mhux qed jara il-preżent imma anke il-futur x'jista' joffri. Bħala anke diskussjoni li kellna li huwa parti mill-proċess ta' konsultazzjoni ovvjament mal-korpi kostitwiti, naħseb li kien wieħed anke kordjali, li wkoll tirrifletti wkoll biex ngħidlek il-preżenza tal-gruppi kollha tas-soċjetà minna tagħna fej aħna għamilna minn kollox biex nipprovaw anke nifhmu x'qed jipprovdi f'dan dokument il-Partit Nazzjonalista.